Li jiżdiedu t-turisti fil-lukandi mhux biżżejjed jekk il-lukandira jkunu qed jaffaċċjaw piżijiet li jżidulhom l-ispejjeż. 9 xhur wara li l-Gvern implementa l-wegħda tar-roħs b'25% fit-tariffi tal-enerġija għan-negozji, il-lukandira qed iħossu d-differenza. Ma News ikkonfermaw kif mhux biss żiedu n-numri iżda żdied il-qlieħ li mbagħad reġgħu investewh. Michael Camilleri Kamski, General Manager ta' Lukanda Westin Dragonara, ikkonferma l-importanza ta' din il-miżura. L-enerġija major expense, ovvjament ikun hemm roħs fl-enerġija is a very, very good thing to happen. Ovvjament, fejn tifranka aħna nofqu ħafna dejjem inkomplu nranġaw il-lukanda keeping it dejjem up to 5-star standard li nagħmlu ħafna investiment kull sena. Tal-istess fema kienet Valerie Rivella, Hotel Manager tal-Corinthia San George, li sostniet li b'dan ir-roħs kien possibbli li jtejbu il-prodott turistiku tagħhom. Aħna il-roħs tad-dawl u l-ilma kien sostanzjali għalina għaliex hawnhekk nużaw l-ilma u d-dawl sostanzjalment. Ir-roħs għenna biex aħna ntejbu l-prodott u r-rati li qegħdin inżidu għal-guests li qegħdin jiġu qegħdin isibu li l-prodott huwa aħjar minn kif kieku ma kenniex dawn il-flus available biex aħna ninvestu fil-prodott. Ninvestu fil-kmamar, ninvestu fil-attivitajiet li iduru fil-hotel bħal fl-ispa u fil-lobby. Tony Zara, President tal-MHRA, jikkonferma kif din hija s-sitwazzjoni tal-maġġoranza tal-lukandi f'pajjiżna sabiex ikunu tajbin għas-suq modern internazzjonali. Iżda din mhijiex l-unika miżura li qed tgħin il-lukandi naqsu l-ispejjeż tagħhom relatati mal-enerġija. Miżura oħra mistennija tidħol fis-seħħ fl-ewwel kwart tas-sena d-dieħla. Għanna arranġament mal-gvern diġa li ftehimna miegħu qabel il-budget illi jgħin il-lukandi u l-istabbilimenti l-oħra tal-restaurants biex jupgradejaw il-kwalità tal-equipment tagħhom u bekk inaqsu l-użu tal-enerġija u allura jkollhom roħs fil-kontijiet automatically għax joqos l-enerġija.